Mingħajr ġid komuni u governanza tajba m'hemmx ġustizzja soċjali. Hekk stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervent li wassal fil-Parlament waqt il-konferenza dwar il-ġustizzja soċjali organizzata mix-Shadow Minister Ivan Bartolo, fejn fakkar kif ma jistax ikollok ġustizzja soċjali f'pajjiż li jinsterqu flus il-poplu u bi gvern li jinjora liġijiet li huma bżonjużi. Kif jista' jkollok ġustizzja soċjali meta jinsterqu l-flus mis-saħħa tal-poplu u mbagħad nagħmlu minn kollox biex ma nġibuhomx lura. Sur President, kif jista' jkollok ġustizzja soċjali meta jkollok liġijiet importanti x'jistgħu jitmexxew l quddiem bħalma semmew il-Private Members Bill ta' Ivan għall-opt-out fejn jidħlu l-organi u għal-kontra l-ħela tal-ikel u jibqgħu fuq l-iskaffa għal sena sentej. Imbagħad ikoll hemm liġijiet oħra li jridu jnaqsu drittijiet taċ-ċittadin u dak ngħadduhom f'ġimagħtejn. Din hija l-ġustizzja soċjali. Bernard Grech fakkar ukoll kif il-ġustizzja soċjali tiġi indirizzata billi jkollok il-kuxjenza, il-libertà u l-kuraġġ li tieħu d-deċiżjonijiet. Huwa semma kif persuni li huma tant fil-bżonn kellhom iduru fuq id-donazzjonijiet tan-nies filwaqt li l-gvern qed iberbaq flus il-poplu mingħajr rażan. Min-naħa tiegħu Angelo Micallef mill-Forum Professjonisti Partit Nazzjonalista spjega kif l-isfidi qed jolqtu lil kull faxxa tas-soċjetà tagħna fejn enfasizza illi għandna nagħtu l-għajnuna kollha lill-professjonisti tagħna sabiex ma jkunx hawn gaps fis-soċjetà. Tkellem ukoll l-Ombudsman parlamentari l-imħallef emeritu Joseph Zammit McKean illi spjega kif it-tixrid tal-ġustizzja soċjali għandu jibda minn liġijiet tajbin u infurzar. Hekk kif fisser li l-uffiċċju tiegħu huwa wieħed li jersisti għas-saltna tad-dritt u l-verità li tissarraf f'ġustizzja. Min-naħa tagħha Shadow Minister Graziella Attard Previ spjegat kif il-ġustizzja hija bbażata fuq il-kompassjoni, l-imħabba u l-empatija u elenkat numru ta' problemi fis-soċjetà li jikkontribwixxu għal nuqqas ta' ġustizzja soċjali fosthom missirijiet li huma mċaħda milli jaraw it-tfal tagħhom, nisa illi jesperjenzaw vjolenza domestika u tfal illi lanqas għandhom il-bżonnijiet bażiċi. Preżenti għal din id-diskussjoni kien hemm ukoll Emery Grech u bosta membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra, fosthom id-deputat Laburista Rosjen Kutajjar, il-Ministru Michael Falzon flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mekej.